rekindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. nilqakom għall-quddiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti oġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li rġajt ftaħtinna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatinu l-ħanin iċ-ċelebrazzjoni tal-Misteru tal-Eid li aħna qegħdin nagħmlu b'ordni tiegħek, tħalli fina frott li jibqa' l dejjem. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Tlaqna mill-baħar ta' Troas u bqajna sejrin lil Samotraċċja u l-għada wasanna Neapoli. Minn hemm morna Filippi li hi l-belt ewlenija tal-provinċja ta' Maċedonja u kolonna Rumana. Għadna għal ftit jiem f'din il-belt. Meta wasal is-sibt ħriġna barra il-bib tal-belt lejn ix-xatt Ixmara. Fejn derinna li kien hemm dar tat-talb. Għadna bil-qiegħda u bdejna nkellmu lin-nisa li kien hemm miġbura flimkien. Waħda minnhom kien jisimha Lidja, mara minn Tiratira, negozjanta tal-porpra u kienet qim lill-Alla. Hija qagħdet tismana u l-mulej fetħilha qalbha biex tifhem dak li kien qed jgħid Pawlu. Wara li tgħamdet hi u l-familja tagħha talbitna u qaltilna. Jekk jidhrilkom li jiena nemmen fil-mulej, ejjew oqgħodu d-dar tiegħi. U ġalitna noqogħdu għandha. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl lill-Alla. Il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Għannu l-mulej għanja ġdida fil-ġemma ta' ħbibu it-tifħir tiegħu. Ħajjifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew u l-Zjon bis-sultan tagħhom. Flimkien, il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Ħajfaħru biżfin l-isem tiegħu bid-daqq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu u jissebbaħ lil-fqajrin bir-rebħa. Flimkien, il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbibu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla ikun fuq fommhom, dan hu ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Flimkien, il-mulej jitaxxa bil-poplu tiegħu.
L-Ispirtu tal-verità jixet għalina jgħid il-mulej u intom ukoll tagħtu xhieda. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu meta jiġi id-difensur li se nibatilkom mingħand il-Missier l-Ispirtu tal-Verità li ġej mill-Missier huwa jixhad għalija. U intom ukoll tiġdu għax intom kontu miegħi sa mill-bidu. Dawn il-ħwejjeġ qedtomlkom biex ma titfixklux. Ikeċċukom il-barra mis-sinagogi, mhux biss, imma tasal is-sija meta min joqtolkom jaħseb li jkun qiegħed jagħti qima lil Alla. Dan jagħmluh għax larfu lill-Missier u lanqas lili. Imma dan kollu qedtulkom biex meta tasal is-sija li jagħmlulkom dan tiftakru li jiena qedtulkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Kristu. Id-difensur. Din hija il-kelma li juża Ġesu hawnhekk fl-Evanġelju llum u jkellem lid-dixxipli tiegħu fuq l-Ispirtu Santu li kien se jibatilhom. Jgħidilhom li se jibatilhom id-difensur. Xi tfisser din il-kelma? Aħna aktar nużawha din fil-futbol pereżempju, ngħidu hemm id-difensur, imma difensur fil-każ tal-kliem ta' Ġesu hawnhekk ġejja minn kelma Griega, parakletos, ġieli niżgħu anke bil-Malti paraklitu, li tfisser issejjaħlu ħdejk. Qed jgħidilhom li l-Ispirtu Santu se jkun dak li jkun ħdejhom biex jiddefendihom, biex jipproteġihom, biex ikun magħhom. U għalhekk il-messaġġ li qed jagħti Ġesu lid-dixxipli tiegħu kull wieħed minnhom l-aħħar ċena hu m'intix waħdek, m'intix se tkun waħdek, imma se jkollok miegħek l-Ispirtu Santu. Kien meħtieġ li Ġesu jagħtihom dan il-messaġġ. Anki jekk dak il-ħin ma femux eżattament x'qed jgħid. Imma kien meħtieġ illa li huma kienu se jgħaddu mill-dbatija tal-passjoni, jaraw il-Ġesu msallab u jmut. Imbagħad meta jqum il-mewt jagħtihom jibatilhom imbagħad l-Ispirtu Santu biex jgħinhom jelbu l-biża' għax huma kienu nies li jfehmu lil Ġesu iktar u iktar matul is-snin imma li mbagħad baqgħu flimkien waħedhom. Imma imbeżżejn. Bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mbagħad elbu l-biża' u ħarġu iħabbru li Ġesu ħaj għalhekk kellhom magħhom dan id-difensur li kien magħhom mbagħad fil-missjoni tagħhom u baqa' magħhom ħafna minnhom sal-punt li taw ħajjithom mietu martri, mietu propju għal Ġesu biex jistqarruh. Hawnhekk Ġesu lil-dixxipli tiegħu ma jaħbilhomx id-dbatija li se jgħaddu minnha. Qatt Ġesu ma ħeba dal-fatt li min jimxi warajh irid jgħaddi minn dbatija. Anzi hawnhekk jgħidilhom ċaru tont lid-dixxipli tiegħu illi se jgħaddu minn persekuzzjoni. Jgħidilhom ikeċċukom il-barra
mis-sinagogi, mhux biss, imma tasal is-sija meta min joqtolkom jaħseb li jkun qiegħed jagħti qima lill-Alla. Firri se tiltaqgħu ma' nies propjament verament imħarqa dawn li jaħsbu li qed jagħtu qima lill-Alla billi lilkom jippersegwitawkom u joqtlukom. Ara kien ċar Ġesu mad-dixxipli tiegħu. Għalilhom se jbagħtu, imma għalilhom se jkollkom magħkom id-difensur, l-Ispirtu Santu, li allura jienkom f'kull esperjenza ta' tbatija, ta' persekuzzjoni biex tkomplu sħaħ sal-aħħar. Dan huwa messaġġ tajjeb ħafna għalina l-kull wieħed waħda minna li aħna dixxipli ta' Ġesu. Illa li xista jiġrilna aħna li ngħixu bħala dixxipli ta' Ġesu qisu però qabel l-inżul tal-Ispirtu Santu. Ġifieri ngħixu il-fidi tagħna f'Ġesu imma bħala nies imbeżza isu f'qoxortna. M'aħniex lesti li nagħtu xhieda tiegħu. U għalhekk għandna bżonn aħna wkoll l-Ispirtu ta' Alla li aħna rċevejna bil-magħmudija u bil-konfermazzjoni, ma li nerġgħu nitolbu l-mulej biex ikollna din il-qawwa tal-Ispirtu tiegħu li jgħinna mbagħad f'kull mument tal-ħajja tagħna, speċjalment meta jkollna dawn id-diffikultajiet isu naħbtu naqtaw qalbna jew nkella sejribna l-biża'. L-Ispirtu ta' Alla, id-difensur jgħinna biex nelbu l-biża', biex ma nkunux isna demna taħt il-blad, imma inkomplu b'kuraġġ ngħixu dak li nemmnu u nagħtu xhieda ta' dak li nemmnu. Aw Ġesu meta jitkellem fuq l-Ispirtu ta' Alla isejjaħlu wkoll l-Ispirtu tal-verità. Kemm sabiħa din il-kelma. Il għaliex l-Ispirtu Santu magħna jgħinna biex narfu l-verità. Il-verità dwar Alla, il-verità dwar nfusna, dwar is-sens ta' ħajjitna, x'inhu li jagħtina tassew il-ferħ, il-missjoni li għandna fil-ħajja, fejn irridu naslu, din hija l-verità dwar l-affarijiet l-iktar essenzjali li jagħtina propju dan l-ispirtu tal-verità li ikun magħna. Kemm sabiħa il-verità u meta aħna ngħixu fil-verità nafu li qed ngħixu tassew f'dan l-ambjent tal-Ispirtu ta' Alla. Il-verità qatt m'għandna nibżgħu minnha aħna, anzi għandna nħobbu għall-verità u naħdmu biex inkunu fil-verità u inwasslu il-verità il għaliex dik hija karatteristika hekk importanti ta' dan l-Ispirtu Santu li jagħtina l-mulej magħna. Jien nitolbu l-mulej illum, nitolbuh biex aħna ikonna fina din il-qawwa li narfu li lilna wkoll qed jagħtina dan id-difensur dan li hu ħdejna biex kull darba fil-ħajja tagħna li aħna ħanamlu għażliet speċjalment u anke fid-diffikultajiet ifakkarna m'intix waħdek. Jiena miegħek biex natik l-għajnuna kollha il għaliex jiena l-Ispirtu tal-qawwa ta' Alla li qiegħed dejjem miegħek. Lesqu issa talbiet tagħna lill-Alla fiduċja kbira fil-mħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna narfu din il-preżenza
tal-Ispirtu Santu f'ħajjitna li hija preżenza ta' għajnuna kbira ta' dak li jipproteġina u jmexxina l-qudiem bil-qawwa tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant postijiet fejn hemm il-vjolenza u l-ġried u nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra mill-Malta u nitolbu għal dawk li għatuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li bħalissa qed jagħmlu l-eżamijiet biex inti mulej tagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-vokazzjonijiet tal-ħajja saċerdotali u reliġjuża biex aktar nies iwieġbu għas-sejħa tiegħek li jimxu warajk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħarjien biex int mulej tilaqhom fih danek u tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna għat-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem inti tant għamilt magħha biex tifraħ. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt tal-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Amen. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Affrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina. La taħannix fit-tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jint trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħal moġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu kolli jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min jsajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal mhu l-ikel. Nofru dan ir-Rożarju llum għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex jirċievu l-għajnuna kollha li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna għejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet arina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrina d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-semajta fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum għaffinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħa tiegħi għalina. Naddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima orina l-inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iż-żuq li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-semajta fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum għaffirna d-nubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħi għalina, naddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen.
Simanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Simanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissimo orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta tina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missiena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum aħfilna dnubietna bħalma nafru l-minnu ħatiqa lina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfilna dnubietna bħalma nafru l-minnu ħatiqa lina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jta fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li tefa. Lilek li tniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubitna,
ħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa birek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin. Issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għatjom mulejn mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana tal-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarium Addes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi it-tnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi it-tnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi it-tnubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħaq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwija ta' issa u ngawdu lina ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida kun int l-għanjuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażin walna nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla f'dalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja għal għandna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, ek li ħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka il-kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu,